L-att ġdid dwar l-edukazzjoni, kif propost mill-Gvern, qed jitqies mill-Union tal-Għalliema l-MUT bħala l-ewwel attakk fuq il-professjoni minn mindu beda l-istatus professjonali tal-għalliema fl-1988. Dan l-att issa wasal fi-stadju tal-Parlament u l-verżjoni li hemm il-Parlament mhix istess waħda li kienet rat l-MUT. Waqt konferenza tal-aħbarijiet, Marco Bonnici, President tal-Union tal-Għalliema, stqarr li fost tħassib l-att ġdid jirrevoka retroattivament kull warrant permanenti li għandhom l-għalliema u minflok jipprovdi warrant li tiskadi. Dan ma jinkludix deskrizzjonijiet ta' ħtiġijiet sabiex persuna tingħata warrant ta' għalliem jew għal dak li hu meħtieġ sabiex kindergarten assistant u learning support assistants jingħataw liċenzja. Marco Bonnici qal li l-att jipprovdi wkoll għal tagħlim fid-dar, fil-waqt li jinkludi lista twila ta' meta dan jista' jiġi mħaddem, inkluż f'każi bħal meta l-filosofija tal-ġenituri ma taqbilx ma' dik tal-iskola, ma jinkludix ħtieġa ta' warrant sabiex jingħata l-permessi meħtieġa. Estremizmu u abbużi moħbija ser ikunu riżultat ta' deċiżjoni bħal din fejn kulħadd ikun jista' jgħallem li jrid jew inkella ma jebax it-tfal l-iskola. B'dan il-mod ċerti abbużi li jkunu qed isiru jistgħu jibqgħu moħbija. Hemm ċertu tibdil huwa sostanzjali li aħna qed noġġestjonaw għalih fosthom li l-warrant tal-għalliema issa mhux se jibqa' permanenti b'dalat imma ħejġi temporanju u hemm mekkaniżmu ta' kif ħajkun dan il-warrant li aħna qed noġġestjonaw għalih. Fosthom pereżempju l-homeschooling. Il-homeschooling qabel kien se jkun hemm lanqas il-proposta li kienet tissemma li jkun hemm xi ħadd huwa kwalifikat u warranted, issa jidher li dik tneħħiet mill-liġi. U prattikament kulħadd jista' jagħmel homeschooling b'riski kollha li hemm. Hemm ukoll numru ta' strutturi li qegħdin jiġu proposti li hemm dibattitu kbir fuqhom. Aħna ħankun nagħmlu aħna nikdbu l-membri parlamentari kollha għax issa din hija f'idejhom il-liġi u ħankun qegħdin nresqu l-oġġezzjonijiet tagħna. U ħankomplu naħdmu sabiex l-affarijiet isiru sew u mhux dan mod. L-att ġdid jistipula wkoll li d-detentur tal-liċenzja biex jitmexxa skola huwa personalment responsabbli fid-dawl tal-liġi u jsemmi l-kap tal-iskola bħala detentur tal-liċenzja. L-MUT toġġezzjona li l-kapijiet jistgħu jitqisu personalment responsabbli, filwaqt il-kapijiet tal-iskel tal-istat qatt ma jistgħu jkunu detenturi tal-liċenzja. B'dan l-att se tinħoloq kummissjoni li tikkontrolla dak kollu li għandu x'jaqsam mal-iskejjel u s-servizzi. L-ema kummissjoni se tkun qed titmexxa minn bordijiet ikkontrollati mill-Gvern permezz ta' nominazzjonijiet ta' rappreżentanti tiegħu. L-MUT tisħaq li żewġ entitajiet differenti u li qed jaħdmu tajjeb dik għall-edukazzjoni għolja u l-oħra għal dik pri u compulsory se jiġu amalgamati u se tinħoloq struttura enormi u komplessa li mhux bil-fors se ssarra f'edukazzjoni ta' kwalità aħjar. Dan minn barra li l-att se jerġa' jinkludi ir-referenza għal ġbir ta' dejta dwar l-istudenti li ma' deċiżjoni kienet qajmet furur ftit ta' xhur ilu u kienet ġiet irtirata. Il-Gvern se jkun jista' jiġbor ċerta informazzjoni għall-użu tiegħu. Jinkludi wkoll sanzjonijiet għal min jikkawża ġrieħi lill-għalliema, iżda l-MUT tisħaq li din għandha tapplika għall-edukaturi kollha u jiżdiedu s-sanzjonijiet. L-MUT iddikjarat li se tkompli bil-pressjoni tagħha sabiex dawn il-miżuri ma jittieħdux u l-oġġezzjonijiet u osservazzjonijiet dwar dan l-att jassu fil-Kamra tad-Deputati billan li l-att jiġi diskuss u rivedut. L-uffiċjali tal-MUT iddikjaraw li huma diżappuntati bl-attitudni dwar xi ħaġa li se tibdel b'mod estensiv is-settur edukattiv u jikkonkludi li dan l-eżerċizzju ta' reviżjoni totali tal-liġi huwa assedju fuq il-professjoni u sistemi edukattivi. Dan hekk kif minflok se jkompli jibni fuq it-tajjeb se jkun qiegħed iħodd numru ta' prinċipji li fuqhom hija mibnija l-edukazzjoni f'pajjiżna.